Il-Kummissarju Ewropew għax-Xogħol u l-Ġustizzja Soċjali Nicolas Schmit irrikonoxxew faħar ix-xogħol qed issir f'pajjiżna fil-qasam tad-djalogu soċjali u għal dan waqt żjara li qed jagħmel f'pajjiżna fejn iltaqa' mas-Segretarju Parlamentari għad-Djalogu Soċjali Ellul u ma' diversi msieħba soċjali. Waqt laqgħa l-Kummissarju Ewropew kellu mal-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Soċjali u Ekonomiku ġie diskuss fost l-oħrajn il-progress li sar u qed isir fid-djalogu soċjali kif ukoll il-pjanijiet ta' pajjiżna fejn jitlu l-kundizzjonijiet tax-xogħol, id-drittijiet tal-impjegati u l-ekonomija soċjali. U annota wkoll b'sodisfazzjon l-attiviżmu li hawn f'pajjiżna fid-djalogu soċjali u faħar li l-Gvern għal riformi b'saħħithom li iwettaq sabiex jilqa' l-isfidi fid-dinja tax-xogħol. I must say that there is a large identity of views with the Commission on the importance first of social dialogue in this period of big transformations. We had very important and very interesting exchanges of views on these transformations, not only the climate issue, but also the change in the world of work due to digitalization, due to artificial intelligence. Minnaħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari Ellul laqa b'sodisfazzjon din ir-reazzjoni tal-Kummissarju Ewropew li konfermat li pajjiżna miexi fid-direzzjoni tajba. Kien sodisfatt ħafna bl-attiviżmu li għandna fid-djalogu soċjali f'pajjiżna u kif jaħdem speċjalment l-MCESD, kif ukoll kien sodisfatt għal-liġijiet li daħħalna f'pajjiżna kemm biex nkunu konformi ma' dak li għaddej fuq livell tal-Unjoni Ewropea u kif ukoll biex komplejna nsaħħu il-kundizzjonijiet tal-ħaddiema tagħna u noħolqu d-dinja tax-xogħol aktar xierqa għal Maltin u l-Awċin.